Wara l-leta Chris biex ikun kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, fid-dar ċentrali kien hemm min issuġġerixxa biex iduru fuq id-deputat David Stellini u jħeġġu lilu jikkontesta. Iżda l-istess raġuni li ntalab joħroġ Chris kien hemm min oppona li jkun imħajjar jikkontesta David Stellini. Dan kien żvelat mill-gazzetta kulħadd li fissret kif fuq Chris marru għax ridu jieħilsu minnu fl-istess ħin li fuq Għawdex ikollhom kandidat b'saħħtu ta' ċertu statura li kontesta aktar minn elezzjoni waħda. Iżda l-kulħadd spjegat kif fil-każ ta' Stellini il-konsiderazzjonijiet kienu differenti. Ingħad li David Stellini huwa fost dawk li fil-grupp parlamentari ma jopponux lil Adrian Delia u għalhekk ma jkunx xaqli li wieħed iħeġġu jikkontesta elezzjoni oħra anke jekk m'hemmx garanzija li jkun elett. Jekk xejn qalu dawk qrib Delia, Stellini għandu jkun imbuttat biex isaħħaħ il-pożizzjoni tiegħu f'Għawdex. Dan wassal biex il-Partit Nazzjonalista għadu għaddej jfittex kandidat ideali għal gżira Uċija, anke għax sa qabel kelmu lil Chris kien hemm min kien konvintissimu li se jkun imħajjar minħabba ċans kbir li jkun elett. Min-naħa l-oħra jidher li s-suġġeriment li jkun imħeġġeġ David Stellini nibet mill-fatt li għal ħafna snin kien jaħdem fi Brussell u nies qrib tiegħu setgħu indikaw li d-deputat jista' jkun qed jimmissja l-ħajja u l-kundizzjonijiet li kellu hemmhekk.